Nistedinkom tissemgħu b'attenzjoni il-kelma tal-Alla minn Ġwanni kapitlu 17 vers 14 sa 19. Il-kuntest huwa Ġesu fl-aħħar ċena mal-apostli tiegħu. Kapitlu 17 hija talba li Ġesu qed jagħmel għalihom l-apostli u għalina d-dixxiepli li jemminna permezz tax-xhieda tagħhom. U fost ħwejjeġ oħra Ġesu jitlob hekk għad-dixxiepli tiegħu. Jitlob il-missieru jgħidlu, jien tajthom kelmtek. U d-dinja badithom għax mhumiex tad-dinja, bħalma jien m'iniex mid-dinja. Ma nirrikjestax li tneħħihom mid-dinja, iżda li żommhom mill-ħażin. Mhumiex mid-dinja, bħalma jien m'iniex mid-dinja. Għaddishom bil-verità. Kelmtek hi il-verità. Bħalma bat li fid-dinja, jien ukoll bat lilhom fid-dinja. U għalihom jien inqaddes li l-nifsi sabiex huma wkoll ikunu mqazza fil-verità. Aħna u l-Alla qed ngħixu f'soċjetà sekulari. Ngħixu fid-dinja għalkemm maħniex tad-dinja. U mill-ewwel it-tensjoni tinħass. Tajjeb li dgħajsa tkun fil-baħar, imma mhux tajjeb li l-ilma baħar ikun fid-dgħajsa. Ġuda jgħidilna fl-ittra tiegħu qegħdin fid-dinja biex insalvaw lil mitlufin billi naħtfuhom min-nar. Inħennu għalihom bil-biża' fil-waqt li nistkerħu saħansitra il-libsa imtebba ta' fuqhom. Rridu neħelsuhom, imma noqogħdu attenti li ma niċċabsux mill-ħażen tagħhom. Qatt pereżempju użajt Facebook biex ixxandar l-Evanġelju biex tilħaq lid-dinja. Issa kun onest, ġieli Facebook u l-internet laħaq lilek, id-dinja laħqet lilek bil-ħażen bil-ħmix tagħha. Nisrani huwa bħal ners li qiegħed mal-marit, ħdejn il-marit, idur mal-marit. Imma n-ners toqgħod attenta li ma tkunx infettata bil-mart tiegħu. Għalhekk Siedna Ġesu talab din it-talba għalina llum. Talab lill-missier 3 petizzjonijiet. L-ewwel net lill-missier qallu mhux li tneħħihom mid-dinja. Imma żommhom mill-ħażin, proteġihom mill-ħażin. U t-tielet talba kienet għaddishom bil-verità. 3 talbiet. Għall-missjoni tagħna fuq l-art, għall-protezzjoni tagħna, u t-tielet waħda għad-dedikazzjoni jew jekk trid il-konsagrazzjoni tagħna lill-Alla. Mela jien naħduhom waħda waħda, mhux li tneħħihom mid-dinja talbu. Il-Mulej Ġesu iriedna illi għal xi żmien ngħixu fuq din l-art. Allura m'għandniex inkunu aħna illi nippruvaw inwarbu lilna nfusna mid-dinja u stess iriedna li nkunu fid-dinja l-aħwa. Ma nimmaġinax illi xi wħud minnkom qegħdin tikkontemplaw li tmorru eremiti le, jew li tmorru tingħalqu ġo xi monasteru jew ġo xi kunvent. Imma bħala evanġeliċi għandna dik it-tentazzjoni illi nitwarbu mis-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha. Bħalli kieku bħal meta tkun l-airport u qiegħed hemmhekk sagħtejn qabel il-flight. Tmur tieħu kafè, tara kif tgħaddi l-ħin, imma qalbek u ħsiebek mhumiex hemm, inti għandek 700 sena biex titlaq. M'għandix tkun hekk l-attitudni tagħna. Aħna qegħdin hawn fuq missjoni u rridu niddedikaw b'qalbna kollha l-ħin li l-Mulej sellifna fuq din l-art biex inwettqu
il-missjoni li feda fidejna. Tgħidli maħna pellegrini, vera, dal-post, id-dinja mhix id-dar tagħna. Aħna sejrin lejn id-dar tagħna fis-sema. Imma waqt dan il-vjaġġ, waqt din il-mixja, għandna biċċa xogħol x'inwettqu. Ġesu għalinna, bħalma bat lili fid-dinja, jien ukoll bat lilhom fid-dinja. Ġesu sakemm kien fuq l-art, il-ħsieb kontinwu tiegħu kien illi jagħmel ir-rieda ta' dak li batu. Konstantament kienet il-ħsieb illi kien imexxih, kien jimbuttah, kien jigwetah tul ħajtu kollha. U aħna bħalma il-missier bat il-Ġesu, Ġesu jibat lilna bħala reprezentanti, bħala ambaxxaturi tiegħu fuq din l-art. Jekk trid dak ix-xogħol li beda Kristu fuq l-art, issa qed jafdaħ lilna l-Knisja tiegħu biex inkomplu nkunu ambaxxaturi tiegħu fuq l-art. Din l-għalqa li l-mulejja alla ridna naħdmu fija. Interessanti fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kien hemm okkażjoni meta l-Knisja li kienet miġbura primarjament f'Ġerusalemm u fil-Ġudea kienet ippersegwitata tant illi l-aħwa d-dixxiepli ixterdu ma' kull imkien. Ħlief l-Apostli baqgħu Ġerusalemm, ma l-bqija kulħadd kellu jitlaq minħabba l-persekuzzjoni. U l-Iskrittura tgħidilna dawk li tferxu għaddew ixandru l-kelma kull fejn marru. Mela l-istess persekuzzjoni Alla fil-profetenza tiegħu uża biex isma' Knisja tibqgħux issa grupp għalikom magħluqin, itilqu, morru fid-dinja kollha mhux hemm bagħadkom morru, kull fejn tmorru kulħadd tgħidli m'iniex apostlu, rajt inti dixxieplu, aħdem bħala dixxieplu, kun xut ta' Ġesu Kristu. Qegħdin hawn fid-dlam u fit-taħsir. Ma qegħdin hawn biskop. Intom id-dawl tad-dinja, intom il-melħ tal-art. Għalhekk talab għalina Ġesu biex nibqgħu hawn fuq l-art għal xi żmien. Sabiex bħajjitna bil-mod kif ngħixu u bi kliemna aħna nuru il-verità u l-imħabba ta' Alla lil-dinja li għadha ma tafux. Dik kienet l-ewwel tarba ta' Ġesu. Żommhom f'din id-dinja. Imma mbagħad jitlob talba oħra biex iħarrisna mill-ħażin, mix-xitan. Mhux sempliċement mill-ħażen, imma mill-ħażin. L-għadu primarju tagħna, ix-xitan u l-ispirti ħżiena illi qegħdin jikkontrollaw din id-dinja mimlija ħażen u qtil u supervja u reba u ħmieġ morali u kull forma ta' ejra u ġlied u tbatija. Dan hija d-dinja ikkontrollata mix-xitan u Ġesu jitlob għalina biex Alla iħarisna mix-xitan. Aħsbu ftit, il-poplu tal-Alla fit-Testament il-Qadim, Iżrael, x'kienu l-periklu jew x'kienu l-perikli li kienu jġarbu din in-naqra ta' pajjiż imdawwar b'ħafna pajjiżi pagani madwarhom. X'kienu l-perikli tagħhom? Kellhom żewġ perikli. L-ewwel waħda illi jkunu attakkati mill-armati tal-ġirien tagħhom. Ġifieri vjolenza fiżika jekk trid. Imma x'kienet il-periklu ngħid jiena akbar għalihom? X'kienet? Li jkunu imdakra u influenzati mir-reliġjonijiet pagani u jispiċċaw iqimu l-għaxerim u l-allat folot bħal u ta' pajjiżi oħra. Mela tablux raskom ħankomplu ta'. Mela il-tolbu għalija biex forsi nara n-not. Imnalla ktibtom b'tipi kbar. Mela, il-periklu tagħhom kienet
Mela il-vjolenza u wkoll illi jkunu influenzati biex jispiċċaw iqimu l-istess sallat folot tagħhom. Jiena ngħidilkom li llum il-poplu tal-Alla għandu eżattament l-istess żewġ perikli iffaċċjati bihom. L-ewwel net il-bullying mid-dinja u t-tieni net il-peer pressure, peer pressure mhux għaż-żgħażagħ biss u għat-tfal, imma għalina wkoll illi aħna wkoll nispiċċaw fl-istess biex ngħidlek morsa tagħhom. M'għandix bżonn ta' grazzi. Thank you. Mela, ħanitkellmu fuqhom it-tnejn. L-ewwel nett l-intimidazzjoni. L-istorja tal-Knisja hija mċabsa bid-demm tal-martri. Fi żmienna stess f'ħafna pajjiżi insara qegħdin biex jagħtu xhieda ta' Kristu jitilfu ħajjithom. Grazzi mulej. Imbagħad għandek f'pajjiżna tgħidli m'għandniex dik it-tip ta' persekuzzjoni, vera ma l-persekuzzjoni taf tkun aktar fina u effettiva wkoll. Intimidazzjoni li d-dinja tirridikolana, li tinjorana, li twarrabna u kultant it-tingiża tiġi minn dawk li huma l-aktar qrib tagħna fil-familji tagħna, fil-ħbieb tagħna, fuq il-kollegi tagħna fuq ix-xogħol. L-intimidazzjoni l-iskop tax-xitan u li aħna bażikament nagħlqu ħalqna. Le? Biex ma nxandrux il-verità. U jekk nxandru l-verità, naraw kif nitkellmu b'tant kawtela u naraw kif indawru l-kelma biex ma noffendu lil ħadd. Għax illum Alla ħares toffendi lil xi ħadd billi tgħid. U nispiċċaw ma ngħidulhom xejn ta' sugu. Nispiċċaw ma ngħidulhom xejn ta' sugu. L-għażla tagħna hija waħda minn tnejn. Jew nitkellmu b'mod illi jarawna ħelwin u mbagħad fl-eternità jisħtuna għax ma nkunux għadnilhom il-Vanġelu. Jew inkellmuhom ċaru tont issa, anke jekk forsi nweġġawhom, imma mbagħad bit-tama li fl-eternità jkunu grati u xi darba jiltaqa' miegħi fis-sema u jgħid li grazzi li ftaħt li għajnejja. L-aħwa Ġesu qalilna ċar illi d-dinja tobodna m'għandniex għalfejn nibżgħu. Badet lilu ħatibgħat lilna id-dixxiepli tiegħu. Il-kol kemm aħna għandna tentazzjoni li nagħlqu ħalqna jew imbenġluha bil-mod kif nitkellmu man-nies. Tajjeb. Però dan jgħod mod partikolari għal dawk li jipritkaw il-kelma. L-aħwa jitolbu għal mexxej għal pastors tagħkom biex Alla jagħtihom il-kuraġġ ta' sur li jitkellmu l-verità mingħajr ebda kompromess kif inhi. Il-Knisja tgħix bil-kelma, mingħajr il-kelma immutu. Jekk aħna ma nxandrux il-kelma ma jteżwel nagħlqu l-bieb u kulħadd imur lejn id-dar. U ejja ma nfittxux l-approvazzjoni tad-dinja. Fil-verità d-dinja ilha għadu tagħna. Taf ta' min irrid il-prosit jien ta' dak illi fl-aħħar mill-aħħar, fl-aħħar jum jgħidli offi għalik għaddej tajjeb u fidil. L-intimidazzjoni mid-dinja. Però fl-opinjoni tiegħi li mhux il-problema jew il-periklu ewlieni tagħna bħala nsar evanġeliċi li qed ngħixu f'Malta. Naħseb jiena il-problema ewlenija hija s-seduzzjoni mid-dinja. Li d-dinja tipprova insiru bħala, insiru nixbħuha kemm fil-manjieri tagħna, kemm fil-kliem tagħna, fil-ħajja l-istil ta' ħajja tagħna, l-messaġġ tagħna. Nsiru bħala, nsiru parti minnhom. U din huwa periklu kbir. Dan huwa l-periklu ewlieni tagħna. Li nispiċċaw naħsbu bħalhom, nitkellmu bħalhom, ngħixu bħalhom. Il-filosofija tad-dinja moderna fost affarijiet oħra tħeġġeġ li nkunu indipendenti. Indipendenti ġifieri li ħadd ma jindaħalli, illi jiena niddetermina dak li nemmen, illi jiena niddetermina s-stil ta' ħajja tiegħi u jiena wkoll m'għandu anke l-kapaċità u l-fakultà li nażel jekk kienx raġel jew mara wkoll. X'tindaħalli inti? Kulħadd indipendenti. Tgħidilna wkoll biex inkunu tolleranti, ġifieri nirrispettaw reliġjonijiet u veduti
kontrarji għal xulxin. Int għandek il-verità tiegħek, jien għandi il-verità tiegħi, u għalkemm huma bojot u suwed, u tnejn b'xi mod jew ieħor suppost huma tajbin. Ma nistax nifhem kif, imma din hija l-atmosfera li qegħdin ngħixu fiha. Taħsibx jew tkunx arroganti u taħseb li r-reliġjon tiegħek hija aħjar mir-reliġjon tiegħi jew ta' dak. Imbagħad fil importanti fil-ħajja moderna illi llum ngħixu għallum. Għex għallum. Carpe diem, aħta fil-mument. Għax illum għandek u għada minn raħ. Allura il-ħajja tikkonsisti f'kemm għandek ġid, kemm għandek flus materjali, ħwejjeġ materjali, kemm inti popolari u kemm għandek gadgets fil-ħajja. Għex għallum. Għada ħadd ma raħ. Mbagħad ukoll filosofija moderna hija filosofija edonistika, ħobb lil min. L-ewwel mandament fid-dinja ta' barra, ħobb lil min l-ewwel. Lilek innifsek, ħobb lilek innifsek. Iddeverti kemm tiflaħ, issodisfa x-xewqat, il-passjonijiet tiegħek mingħajr irbit ta' ebda liġi. Għamel li tixtieq basta tgawdi u tgawdi kemm tiflaħ. Dik hija l-filosofija li qegħdin ngħixu fiha. Huwa kliem sabiħ li tippreżenta d-dinja u aħna wkoll bħala Kristjani xi ftit jew wisq niddakru minn din il-mentalità. Insiru nixbħu nista' d-dinja u meta nkunu għamilna hekk inkunu tlifna kollox. Id-dawl li suppost inkunu ħbejnieh u l-melħ ikun tilef umbliħitu. Għalhekk il-Mulej Ġesu jitlob talba oħra għalina. Mhux biss li ħarisna mill-ħażin u mill-filosofija sekulari tad-dinja li qegħdin ngħixu fiha, il-Mulej Ġesu jitlob għalina għaddishom bil-verità. Għaddishom bil-verità. Il-Mulej Ġesu iridna nkunu differenti mid-dinja. Mhux li nintegraw, imma li nkunu distinti u differenti mill-bqija tad-dinja. Għaddishom bil-verità. Irid li aħna nkunu mqazza, nkunu ġifieri ikkonsagrati lill-Alla, mogħtija lill-Alla, mifrudin mid-dinja, mhux fiżikament naturalment, imma fil-mod kif naħsbu, kif nitkellmu, kif naġixxu. Li tkun inti moti għal xogħol partikolari. Jiena ħajti hija mogħtija, hija dedikata, hija konsagrata biex inservi lill-Alla f'din id-dinja. Għaddishom, jgħid Ġesu. U kif għaddisna? Bliema mod għaddisna. Għaddishom għajduli intom bil-verità. Il-primat tal-ħsieb hawnhekk. Għax dak li inti taħseb f'qalbek, dak int realment. Il-gwerra tibda hija miġġielda, mirbuħa jew mitlufa fil-moħħ tiegħi, fil-moħħ tiegħek u fuq il-moħħ ta' kull individwu. Aħna nitkellmu fuq ix-xitan u fuq l-influwenza tiegħu, primarjament ix-xitan jaħdem permezz ta' dotrini folot, tagħlim fals, filosofiji tal-ħajja folot. U l-mod kif aħna nitqazzu għal Alla illi billi nwarbu dak il-gideb, dak il-qerq u minfloku daħlu il-verità. Għalhekk l-Apostlu Pawlu jgħidilna biex ma nkunux ikkonformati mad-dinja, ma nkunux naqblu fil-forma tagħha. Konna parti mid-dinja, imma il-Mulej ħariġna mid-dinja, allura ma nistgħux nibqgħu naħsbu bħalhom. Iżda tkunu trasformati, imbidlu. Kif? Bit-tiġdid ta' moħħkom. Imbagħad inkunu nistgħu nippruvaw, narfu, niddixxernu x'inhi r-rieda tajba tal-Alla għalina. L-aħwa il-Mulej Ġesu iridna nkunu mqazzin għal Alla. U l-mod kif inkunu mqazzin huwa bil-verità.
U fejn insibu il-verità sħiħa pura ta' Alla? L-Iskrittura mqazza. Irridu nkunu studenti tal-kelma. Irridu dar naqraw il-kelma kull jum. Naħsbu fuqha, nimmeditaw fuqha, nitolbu fuqha. Ta' kull jum. Mhux oġġett ta' darba, jew darba fil-ġimgħa, imma ta' kull jum. U bħala knejjes, meta niltaqgħu fil-ġemat tagħna, irridu nisimgħu il-kelma moqrija fil-Knisja, irridu nisimgħu il-kelma pritkata fil-Knisja, irridu naraw li l-kelma tkun studjata fil-Knisja. Dak hu x-xogħol għalhekk niltaqgħu flimkien biex nikbru, biex nissaħħu, biex ikunu mqazza bil-verità. L-aħwa, il-kelma tal-Alla għandha l-kompetizzjoni, Dejjem kien hekk, mhux ħaġa ta' żmienna, imma jien naħseb li fi żmienna aktar minn qatt qabel. Għax qabel kont tidħol id-dar tagħlaq il-bieb u ħallejt id-dinja warajk. Illum tidħol id-dar tagħlaq il-bieb u d-dinja tidħol miegħek. Fil-gadgets, le? Fil-mobiles, fuq television, fil-computer u x'naf jien. U tidħol id-dinja miegħek bil-valuri maqluba qiegħda miegħek 24 hours anke tqum bil-lejl tista' fil-sekonda ssib ruħek influenzat bil-valuri tad-dinja billi tixal il-mobile u tidħol u x'naf jien. Isma' l-aħwa dawn il-mezzi mhumiex ħżiena fihom infushom. Bħal kull għodda oħra jistgħu jintużaw tajjeb, jistgħu jintużaw ħażin ukoll. Tgħidli imma lili ma tantx influenzawni dawn l-affarijiet. Attent. Tista' taqbes għal rasek fil-baħar u ma tixxarrabx. Daqshekk ieħor tista' tiftaħ lilek innifsek għal mezzi ta' komunikazzjoni tad-dinja u ma tixxarrabx bihom ukoll. Aħseb ftit u nappellalek aħseb ftit. Imqar il-ħin li titlef f'affarijiet li huma frivoli, bla sugu, bla valur. Mhux neċessarjament ħżiena imma m'għandhomx sugu fihom. Meta l-istess ħin tista' tużah ferm aktar aħjar quality time mal-familja tiegħek, qari ta' ktieb tajjeb Kristjan, jew qari tal-Iskrittura u talb fl-Iskrittura. Kemm tlifna ħin, kemm nitilfu ħin kull ġimgħa f'affarijiet li m'għandhom l-ebda valur. Mbagħad ukoll xi ħaġa li taffettwa lili b'mod partikolari, mhux neċessarjament lilek, il-preokkupazzjoni bl-aħbarijiet ta' x'qed jiġri fid-dinja, x'qed jiġri fl-Ukrajna, x'qed jiġri f'dak il-pajjiż, dak li qtil hemmhekk, dak l-inċident li kellu tgħidli x'hemm ħażin fih. Ħa ngħidlek x'hemm ħażin. Li qed nittensja ruħu fuq affarijiet li laqas biss għandi kontroll fuqhom. Meta jiena suppost qed nikkonċentra fuq ix-xogħol tiegħi bħala tabib, bħala missier, bħala raġel tal-familja, bħala membru fi knisja, għandi fuq xiex nikkonċentra u dawn l-affarijiet jittensjawni għal xejn. Mhux qed ngħidlek tarax l-aħbarijiet ta' darba kultant u hija tajjeb li tkun taf x'inhu jiġri, imma li qed ngħid jiena li ma tkunx ippreokkupat bihom dawn l-affarijiet. Għandu jkunu affarijiet oħra li għandhom ikunu fuq l-ewwel net tal-aġenda tagħna. Mbagħad insemmi wkoll il-ħmieġ morali li hemm fuq l-internet, fuq television mhux naf jien. Apparti l-kliem baxx, apparti l-pornografija, imma influenza aktar sottili. Ġieli poġġejt billi qiegħda tara film romantiku minn għandek dawn iż-żewġ żgħażagħ, ġuvni u tfajla li ltaqgħu li saru jħobbu l xulxin u jispiċċaw f'intimità bejniethom. U inti tieħu gost anke bil-mużika u qed tieħu gost qed titaxxaq bihom. Taf biex qed titaxxaq bil-glorifikazzjoni tal-adulterju u taż-żena. Min jaf kieku l-ħsieb tiegħek fuq iż-żena u fuq l-adulterju ġibu mill-Iskrittura illi Alla jġudikhom nies bħal dawk. Imma hi d-dinja neħitilna dik il-grinta minna, dik il-mibeda għal dak li hu ħażin u li fajnejn Alla huwa tant ikraħ. Kollu l-influenza tal-medja. Jiena meta t-tfal kienu żgħar, kienu jkunu jridu l-ikel dak li aħna jgħidulu junk food u xekk. U l-ħelu u ċ-ċikkolata. U tafx issib li meta jiklu ħafna minn dan it-tip ta' ikel jitilfu l-aptit imbagħad meta tiġi u tagħtihom l-ikel veru fuq il-platt
għażaqhom imtliet dak li huwa junk. Jista' jkun li aħna wkoll qegħdin imbagħtu minn din tip ta' indiġezzjoni li kilna u qegħdin niklu wisq junk mid-dinja tant li tlifna l-aptit għal kelma bnina ta' Alla. L-aħwa fl-Iskrittura nitalmu insiru disċipli vera ġenwini ta' Ġesu Kristu. Ingawdu l-ferħ tiegħu u jalla l-mulej jiftinna jnejna biex nħarsu lejn id-dinja kif jaraw. X'inneħħit l-ellix tad-dinja. Alla jara d-dinja mitlufa ta' nies ribellużi, ta' nies midimba, ta' nies li huma fil-periklu tat-telfin ta' dejjem. Huma mingħajr Kristu, huma mingħajr Alla, u finalment huma mingħajr tama f'din id-dinja. Rridu nkunu aħna li nwaslulhom dal-messaġġ sabiħ tal-Evanġelju li s-sodisfazzjon u l-ferħ ma ssibux fl-egoiżmu li tħobb lilek innifsek, imma fli tħobb lil Alla l-ewwel qalbek kollha, bruħek kollha, bl-intelligenza tiegħek kollha u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek. L-sodisfazzjon tieħdu mhux meta tieħu imma meta tagħti. Nuruhom ukoll il-vanità illi qegħdin jgħixu għal dawk il-ħwejjeġ li jintemmu. U nagħtuhom tama ta' ħajja eterna bil-qawmien ta' Ġesu Kristu minn bejn l-imwiet. Ngħidulhom ukoll li mhux rispett illi fisem it-tolleranza tħallil dak li jkun fl-isbal tiegħu. Il-mitluf għandu bżonn lil xi ħadd li jurih it-triq lura lejn il-verità. U rridu ngħidulhom ukoll li kuntrarju għal dak li semgħu li bniedem huwa suffiċjenti fih innifsu, rridu jitalmu li l-bniedem huwa dipendenti 100% fuq Alla. Jiddependi fuq Alla għal ħolqien tiegħu, jiddependi fuq Alla għal kull nifs li jieħu, jiddependi fuq Alla għas-salvazzjoni ta' ruħu permezz tal-mulej Ġesu Kristu. L-aħwa, il-missjoni tagħna fuq l-art dal-waqt tintemm. Dan hu l-mument tagħna. Il-periklu hemm barra hu kbir, id-dinja tobodna, id-dinja tipprova xejjen it-testimonjanza tagħna. Madankollu ejja nagħmlu kuraġġ. Is-sejħa tagħna ġejja minn Kristu u bagħatna fid-dinja. Il-mulej Ġesu Kristu ma ħallinix waħedna, bagħatilna l-Ispirtu Santu. Il-mulej Ġesu Kristu qiegħed bħalissa stess jitlob għalina. Il-mulej Ġesu Kristu jitlob lil Alla li kapaċi ħarisna mill-ħażen. Jitlob lil Alla li kapaċi ukoll iqaddisna bil-verità. Jalla aħna stess inkunu it-tweġiba tal-missier għat-talba ta' Ibnu Ġesu. Amen.